Il-problema tal-qatt u n-nuqqas ta' ħaddiema mħarġin huma kwistjonijiet serji li qed jaffettwaw lill-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. L-Uffiċċju tal-Istatistika l-Eurostat jisma' li sa Mejju li għadda kien hemm iżjed minn 13 miljun persuna bla impjieg fl-Ewropa, waqt li miljuni ta' impjiegi wkoll kienu vakanti. Diversi pajjiżi Ewropej qed jiffaċċjaw sitwazzjonijiet diffiċli ta' nuqqas ta' opportunitajiet ta' xogħol anke jekk dan mhux il-każ għal pajjiżna. Tant li llum għandna rekords ta' persuni f'impjieg. L-akbar sfida lokali f'dan ir-rigward titratta in-nuqqas ta' ħaddiema bħiliet biex jimlew opportunitajiet ta' xogħol partikolari, inklużi dawk pagi għoljin li jirrikjedu ċertu sena waqt li tissir enfasi favur xogħlijiet ta' kwalità li ma jeħtieġux wisq ħaddiema fihom. Iż-żieda fl-investimenti u l-opportunitajiet ta' xogħol f'pajjiżna anke f'industriji ta' kwalità għolja fetħu toroq għal Maltin u Lawċin biex javvanzaw fil-karriri. Dan fl-istess ħin li l-Gvern Malti għaraf jinvesti f'taħriġ speċifiku skont kif rikjest mill-industriji f'pajjiżna permezz tal-ftuħ mill-ġdid tal-Iskola ta' Snajja fl-Imkast. Minn barra hekk, mill-ewwel ta' Wissu li għadda titħaddem il-Labour Migration Policy li qed tikkontrolla kif u kemm jitlu ħaddiema minn pajjiżi terzi f'pajjiżna. Sanittant biex tikkalkula ir-rata postijiet ta' xogħol disponibbli fost is-27 pajjiż membru, l-Unjoni Ewropea tieħu konsiderazzjoni n-numru ta' postijiet vakanti u dawk okkupati. Pereżempju fil-każ ta' Malta li għandna rata 3% ifisser li għal kull 100 impjieg għandna 97 diġà hemm ħaddiema fihom u 3 għadhom vakanti. Attwalment f'pajjiżna jirriżulta li hawn ftit iżjed minn 8000 post ta' xogħol vakanti. Din is-sitwazzjoni kompletament bil-maqlub ta' dak li esperjenza pajjiżna sal-aħħar Gvern Nazzjonalista fl-2013 fejn mhux biss ma kienx hawn biżżejjed opportunitajiet ta' xogħol iżda kien hawn saħansitra il fuq minn 8000 persuna fuq reġistru tal-qatt. Skont il-Eurostat, it-tieni kwart ta' din is-sena ra 2.1% tal-postijiet tax-xogħol li kienu vakanti fl-Unjoni Ewropea, 0.1% inqas mill-ewwel 3 xhur tas-sena u 0.3% inqas mill-istess perjodu issa li għaddiet. Fil-pajjiżi individwali ir-rata tvarja minn 0.6% fir-Rumanija għal 4.2% fl-Olanda, riflessjoni tal-kundizzjonijiet differenti fis-swieq tax-xogħol fil-kontinent. Waqt li l-pajjiżi tramuntana bħall-Awstrija, l-Olanda u l-Belġju fost oħrajn għandhom l-akbar domanda l-ħaddiema biżjed opportunitajiet ta' xogħol dawk il-pajjiżi fin-nofsinhar u fil-Lvant fejn l-opportunitajiet huma neqsin, id-domanda l-ħaddiema ħafna inqas. L-unika eċċezzjoni jidher li Malta b'waħda mill-ogħla rati fil-bżonn ta' ħaddiema frott l-aħjar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha Ewropej.